Fil-Berġa ta' Kastilja l-Prim Ministru Robert Abela mexxa laqgħa dwar pjan ta' ħidma li tħejja wara l-maltempata qawwija Harry. Fil-laqgħa ħadu sehem membri tal-Kabinett tal-Ministri flimkien ma' tmexxija ta' entitajiet, aġenziji, awtoritajiet u korpi dixxiplinati fil-pajjiż. Huma tlieta l-prijoritajiet ta' dan il-pjan li jitneħħa kull periklu li ħadd ma jitħalla waħdu u jkollu l-għajnuna meħtieġa u li jissewwew il-ħsarat biex jiġu riġenerati il-postijiet milquta. Dr. Abela ringrazzja lil ħaddiema kollha li wieġbu b'dedikazzjoni kbira biex assistew waqt il-maltempata u minnu fih wara b'tindif u tneħħija ta' periklu immedjat. Innota kif pajjiżna kien imħejji biex jilqa' l-maltempata tremenda fejn ma ġewx rapportati mwiet jew korrimenti serji. F'dan il-kuntest issemma kif hemm numru ta' għajnuniet eżistenti għal sidin ta' negozji bl-iskemi eżistenti Microinvest u l-Business Development Scheme u oħrajn li jridu jinħolqu għal bdiewa raħħala u sajjieda. Fid-diskussjoni semma wkoll il-Fond Soċjali u tal-Iżvilupp Nazzjonali li permezz ta' fondi minnu jiġu finanzjati xogħol u assistenza meħtieġa. Il-Prim Ministru qal li l-ekonomija tippermetti u għalhekk qal li l-Gvern se jappoġġja familji u sidin ta' negozji li ġarbu ħsarat u għandhom spejjeż konsiderevoli. Ħabbar li fix-xhur li ġejjin iridu jiġu riġenerati postijiet milquta mill-maltempata l-aktar postijiet mal-kosta fosthom Arlapsi, Witilajn, Marsa Xlokk, Taslima u Xajra. Qal li Arlapsi huwa post li jista' jingħalaq minħabba l-periklu u anke biex ikun jista' jibda xogħol ħalli żona minnhom tkun lesta fix-xhur li ġejjin biex terġa' tinfetaħ għall-pubbliku. Intqal ukoll li fil-jiem li ġejjin permezz tad-diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni se ssir tindifa ġenerali mal-pajjiż kollu wara l-ħidma ffukata fl-aħħar jiem biex sar tindif f'postijiet milquta. Infrastructure Malta wettqet ħidma fiż-żoni milquta. Fil-waqt li Transport Malta intervjeniet madwar 50 darba permezz tal-uffiċjali tagħha favur is-sigurtà fit-toroq wara li siġar sinjali tat-toroq u billboards inqalgħu. Fil-laqgħa nagħta wkoll rapport ta' bosta miżuri ta' prekawzjoni u prevenzjoni li ħadmu fosthom il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma illi bi pjan ta' kontingenza ta' ħażna u riservi tal-ilma setet tkompli tissupplixxi lil klijenti minkejja l-ħsara estensiva li sofrew ċertu impjanti ta' reverse osmosis bħal dawk fl-Apsi, Pembroke u Hondo ir-Rumin. Fil-laqgħa Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana sostna li l-Gvern u l-Amministrazzjoni Pubblika qegħdin jiġbru l-informazzjoni kollha biex jevalwaw il-ħsarat. Il-kap ta' segretarjat tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, il-Kurunell Dr. Mark Malija, saħaq fuq l-implementazzjoni tal-ħidma meħtieġa biex postijiet milquta jiġu riġenerati u l-familji u negozji milquta jingħataw l-għajnuna li tagħmel tajjeb għall-ispejjeż marbuta mal-ħsarat.